Tingħata l-kulur l-iskultura fl-injam tal-kewba ġbija ta' Ġesu Kristu l-Xuxtat, b'dettalji li tassew jiġdu l-għajnejn, magħmula b'tant reqqa mill-iskulturi Għawdxin Michael u Adonai Camilleri Cauchi. One News mar il-garaxx tal-benefattur Emanuel Ċappara li fih kienu qed isiru l-aħħar irtokki fuq l-istatwa. Hemmhekk stajna naraw ix-xogħol tal-artisti li minn tnaqqix fl-injam li kien l-aktar proċess diffiċli iffurmat statwa li tpaxxi l-għajnejn. Dak is-sena l-oħra ġie fit-tmiemu u dis-sena qegħdin naraw ir-riżultat finali li l-istatwa ġiet indurata bid-deheb u fl-istess ħin ukoll inżebaħ il-karnaġġjon u hekk il-vara ħadet id-dera proprja tagħha. Emanuel Ċappara li kkummissjona l-istatwa tal-injam li tiżen ma' 600 kilogramma u li tintrefa minn 16 il-reffiħ, esprima l-emozzjonijiet ta' ferħ li ħass is-sena l-oħra meta għall-ewwel darba ra l-Irxoxt fir-raħal ta' Ħal Luqa. L-istatwa tinkludi wkoll xogħol artistiku ta' induratura bid-deheb ta' Publiu Magro, xogħol li ġie kkummissjonat minn benefatturi oħra. Qawwi ferħan. Ħassitni qawwi ferħan veru u s-sena nkun iżjed. Ċappara għalinna li kienet ix-xewqa tiegħu li jara l-Irxoxt fir-raħal u bekk kien tkellem mal-eks kappellan ta' Ħal Luqa Father Gordon Refolo biex issir it-talba għal din l-istatwa. Il-kappellan preżenti Father Michael Żammit qal li t-talba li kienet saret mill-eks kappellan intlaqet u bekk illum mill-Luqin għandhom ukoll statwa tal-Irxoxt. Talab il-permess tal-Arċisqof Charles Xikluna u kien taħ il-permess biex l-hemm is-sett tal-vari jagħmel sens li tiġi kompluta bil-statwa tal-Irxoxt. U dan il-proġett issa naraw bil-mod it-tmiem tiegħu. Il-kappellan Żammit għalinna wkoll li meta nħarġet l-istatwa s-sena l-oħra kienu apprezzaw u ħadu gost fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' Kristu Irxoxt. Jalla din ix-xbija tant sabiħa li hija tant sabiħa fid-dera tagħha twassalna biex nifhmu kemm hu sabiħ Ġesu veru, Ġesu li tant iħobb il-bniedem li mietu Irxoxta biex lilna isalvana. Jalla kull meta jħarsu lejh il-Ħalluqin u l-Maltin li jiġu jarfu l-imħabba kbira ta' Alla li hu għandu għalina li mietu Irxoxta għalina.